Jidher li sissa għatem 86,990 vota l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li għadhom ma nġabrux li jfisser 23.5% tal-votanti eliġibli. Dan l-ammont ifisser żieda fuq l-aħħar darba li saru dawn l-elezzjonijiet hekk kif l-ammont ta' voti mhux miġbura fl-2019 kien ta' 21.7%. Jidher ukoll li 12 il-distret li huwa ffurmat minn lokalitajiet tal-Mellieħa parti minn Naxxar kif ukoll San Pawl il-Baħar għandu l-akbar ammonti ta' voti mhux miġbura 11,302. Minnaħa l-oħra l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali għatem 161,278 vot li għadu ma nġabarx li jfisser 35.3% tal-votanti eliġibli. Dan meta fl-2019 l-ammonti ta' voti mhux miġbura kien jammonta għal 30.6%. Intant daw kollha li l-vot ma waslilhomx fi djarhom huma mħeġġa li jmorru jiġbru l-vot tagħhom mill-lasta tal-Pulizija jew mill-Kunsill Lokali. Wieħed jista' jagħmel dan mit-18 ta' Mejju sa 2 ta' Ġunju. L-elezzjonijiet se jkunu qed isiru s-Sibt 8 ta' Ġunju għalkemm ġimgħa qabel fl-1 ta' Ġunju se jkun hemm l-early voting.